Issa żejjed kollu żejjed, Sinjuri ġrieden u wirdien, konfu ġew. Issa xebbajtu għażistu lil kulħadd bil-qerq manipolazzjoni u frodi tagħkom għad-dannu tal-partit tagħna. Hekk iddikjara l-eks-President tal-Għaża David Grixti, persuna qrib ħafna tal-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Grixti rrabjat tal-fazzjoni tal-kap nazzjonalista Adrian Delija li fost ħafna aġġettivi sejħilhom ġrieden u wirdien għax din jaħtfu taħt idejhom il-Partit Nazzjonalista. Tant li Grixti jrid li n-nies ta' Adrian Delija u Delija nnifsu jitkeċċew mill-partit għax mimlin ħażen. Issa qbistu kull limitu bil-ħażen u l-malizzja tagħkom u tridu tisparixxu mill-partit tagħna. U jekk ma tagħmlux hekk għal rajkom għax bla dubju lanqas li x'kien irġulija u diċenza m'għandkom ġo ġisimkom għax mimlin ħażen u qerq, tridu titkaċċew mill-partit. U wiċċkom ma jrid jerġa' jidher fid-dar ċentrali tagħna u f'kull gażin tagħna madwar Malta u Għawdex. Frabja David Grixti biċċa waħda ma' Simon Busuttil sejjaħ lin-nies ta' Delija ġifieri Adrian Delija, David Aġus, Roberta Rigo, Clyde Puli u Kristi u Jean-Pierre De Bono fost oħrajn bħala virus. Intkom ir-Rasputin tal-Partit Nazzjonalista, il-virus li hemm ġol partit dejjem moħbi jara kif jagħmel biex iqarra u jimmanipola, kwit imma dejjem hemm. Iżda f'botta diretta lejn Jean-Pierre De Bono li huwa magħruf li babas il-listi u l-elezzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista, Grixti sejjaħlu bħala bakterja u valenu. Intkom il-bakterja l-infettat il-partit, l-infettat id-data u l-proċessi tal-partit, li ġelet il-tant attivisti ġenwini jaqtu qalbhom li daħħaltu kultura ta' mibeda u suspett fil-partit tagħna, fil-pjetà, fis-sezzjonijiet u d-distretti tagħna. Intkom il-ġrieden u l-wirdien li titfu l-valenu taħbu idkom, li tqabdu n-nar u titfula l-petrolju, li tikkorrompu u tħawdu mbagħad tinħbew wara l-kwinti. U l-klikka ta' Adrian Delija Grixti qallhom li kulħadd tridhom jitilqu l-barra mill-Partit Nazzjonalista. L-eks kapijiet ir-rappreżentanti tal-partit, il-kunsilliera, t-tesserati, il-votanti u donaturi nazzjonalisti jridukom barra minn hemm, barra llum għada u għal dejjem, barra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.